Lajt it-tajjeb, illum nilqgħu il-ferħ li jgħixu d-dixxipli tal-Mulej wara l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Nilqakom għal din il-quddiesa f'ħattilajt immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Konkatedral ta' San Ġwan u jikkonċelebra miegħu il-Kapitlu Metropolitan. Mulej, inti tassew qomt mill-mewt u se tibqa' ħaj għal dejjem fostna.
Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Peace be with you. And with you. This is the greeting of the risen Lord. I would like to greet all our English-speaking friends, our pilgrims from abroad. In the booklets, you can follow what we pray in Maltese, either in Latin, which everybody understands, of course, Italian or English. Huti eonar fuħtijietna. Bil-misteru tal-għajt aħna ntfinna ma' Kristu fil-Mamudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Alla li jista' kollox missier Sidna Ġesu Kristu li nissilna mill-ġdid bl-ilma u l-Ispirtu Santu u tagħna wkoll il-maħfra ta' dnubietna iħarisna bil-grazzja tiegħu b'Ġesu Kristu Sidna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
nitolbu. U Alla llum bibnek il-waħdini, il-mewt ġiet meluba u inftaħtilna l-bib tal-ħajja ta' dejjem. Għatina li aħna u niċċelebraw il-festi solenni tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet. Niġġeddu bl-ispirtu qaddis tiegħek u nqumu għad-dawl tal-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru qabad jitkellem u qal: Intom tafu b'dak li ġara mal-Ludija kollha, ibda mill-Galilija, wara li Ġwanni kien xandar il-Mamudija. Tafu kif Alla ikkonsagra lil Ġesu ta' Nażaret bl-Ispirtu Santu u bil-qawwa. U kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejjaq lil dawk kollha li kienu maħkuma mix-xitan għax Alla kien miegħu. U aħna xut ta' dak kollu li għamel fl-art tal-Ludija u f'Ġerusalemm. Tawh il-mewt billi dendluh mal-ewda tas-salib, imma Alla qajmu mill-imwiet fit-tielet jum u għamel illi ju jidher mhux lil kulħadd, imma lix-xhieda illi Alla għażel minn qabel, lilna li miegħu kilna u xrobna wara l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Lilna ordnala biex inxandruh lill-poplu u biex niġdu lil dan u dak illi Alla għamlu mħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. Il-profeti kollha jiġdu għalih u jgħidu li kull min jemmen fih jaqla l-maħfra ta' dnubiet bis-saħħa ta' ismu. Verbum Domini. tal-mulej fuq merfuq. Il-leminija tal-mulej għamlet wejjeġ taħila. Mammuċi mani panex. Unħabbar remejel tal-mulej.
الجبلان واربو البنية صارت الجبلة الشوكة بالسخط المني سهدان حاجة العجب فينينا Qari mill-littra ta' San Paolo Apostlu lill-Kolossin. Ħuti, jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema. Fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla, aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema, mhux f'dawk tal-art. Għax intom mittu, imma ħajjitkom hi moħbija flimkien ma' Kristu f'Alla. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru flimkien miegħu fil-glorja.
ma'kom. Għari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa, filgħodu kmieni, kif kien għadu dlam, u Marija ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata imneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand Xmun Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kien iħobb Ġesu u qaltilhom: Għalaw lil mulej mill-qabar u ma nafux fejn qeduh. Pietru u d-dixxiplu ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġew flimkien, imma id-dixxiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Tbaxxa u ra il-faxex tal-għażel imqiegħda hemm, iżda ma daħalx. Imbagħad wasal warajh Xmun Pietru, daħal fil-qabar u ra il-faxex tal-għażel imqiegħda hemm u l-maktur li kien madwar rasu. Dan ma kienx mal-faxex, imma mitwi u mqiegħed f'post għalih. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar daħal u wkoll, ra u emmen. Sa dakinhar kienu għadhom ma femux l-Iskrittura li tgħid li kellu jqum mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Tawh il-mewt billi dendluh mal-għoda tas-salib. Imma alla qajmu mill-imwiet fit-tielet jum. Aħna xut ta' dan kollu. Lilna ordnana biex inxandruh lill-poplu u nixdu li dan u dak li Alla għamlu mħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. L-istqarrija ta' Pietru hija il-fidi tal-Knisja li aħna qegħdin niċċelebraw. Hija l-fidi li tikkonferma wkoll is-silta tal-Vanġelu li għadna kemm smajna. Hemm żewġ dixxipli li ħaffu fl-għodwa tal-ewwel jum tal-ġimgħa lejn qabar vojt. Pietru u d-dixxiplu l-maħbub. U jsibu mhux prova li tneħħilek kull dubju, imma stedina. Stedina biex jidħlu f'qabar fejn kien mitfun Ġesu ta' Nażaret u fejn seħ l-aqwa żvilupp li jista' qatt iseħħ, l-aqwa progress li jista' qatt iseħħ, l-aqwa mument ta' evoluzzjoni biex nissellef silta mid-diskorsi tal-Papa Benedittu li jista' seħħ lill-umanità.
il-qawmien tal-ġisem, ir-reżurezzjoni. Il-mulej ma jirritornax mill-mewt għal ħajja ta' qabel, imma jgħaddi minn bib il-mewt għall-eżistenza tal-qawmien. U miegħu jiġbed lilna, miegħu jiġbed lill-leżiż tagħna li ħallewna, jiġbed lil dawk li ġejjin warajna huma wkoll bħalma jgħaddu biex jitwildu għan il-ħajja mill-bib tal-ġuf, iridu wkoll bħalna jgħaddu mill-bib tal-mewt. Imma dak il-bib tal-mewt mhuwiex bib fuq fondoq, imma huwa bib miftuħ għal-ħajja. U din hija l-fidi tagħna, dan li qegħdin niċċelebraw illum. Fid-dialogu tas-sekwenza tal-għajt, lil Marija ta' Magdala ngħidula m'inti x'rajt? Rajt ix-xhieda, rajt il-qabar, rajt il-liżar. Dawn mhumiex xi ħaġa li ġġalek temmen bil-fors. Huma sinjali, jindikaw proposta ta' fidi. Aħna nemmnu fl-irxoxt, għax l-evidenza mhijiex xi ħaġa li tisforza ruħa fuqna. Hemm huwa lingwaġġ li tifhmu biss il-qalb. Il-qalb li tara dak li ma jidirx, li temmen dak li diffiċli tifhmu bl-evidenza empirika. Illum, ejjew nitolbu l-mulej biex jippurifika l-qalb tagħna, jiftaħ il-qalb tagħna beraħ biex nilqgħu il-preżenza tal-imgħallem imsallab u rxuxtat. U fuq id-dinja llum nitolbu d-don tal-paċi. Paċi li hija fi kriżi totali fuq il-livell internazzjonali, imma anke dak tas-soċjetà u fl-individwi. It-tislima tiegħu hija il-paċi magħkom. U dak huwa l-frott tal-irxoxt, il-paċi tal-qalb li ġi bil-maħfra tad-dnubiet, mir-rikonċiljazzjoni. Bil-fatt li aħna inħarsu lejn il-pjagi tiegħu u nifhmu li fih u permezz tiegħu anke l-pjagi tagħna huma trasformati. The words of Peter at Pentecost are a summary of the faith of the Christian community. This man God raised on the third day and granted that he be visible, not to all the people, but to us, the witnesses chosen by God in advance, who ate and drank with him after he rose from the dead. Peter is suggesting that they had this extraordinary experience of intimacy with the risen Lord. And this we can also share in the blessings of the Eucharist, as we receive the body and blood of the Lord Jesus Christ. We eat and drink in the communion with the risen Lord, our hope. And as we celebrate this faith, we pray that the Lord may purify our hearts, because it is with the heart that we see the invisible, that we can meet the risen Lord. It is in our hearts that he comes to reconcile us with the Father. It is in the hearts that he comes to heal our wounds and transform them in wisdom and compassion.
Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħalġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u rifnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar mdija waħda l-maħfra tad-dnubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħut jeżies id-dawl tal-għajt jimla l-ħolqien kollu, għax nemmnu fir-rebħa ta' Kristu. Ejjew nresqu quddiem il-missier il-ħtiġijiet tal-Knisja u tad-dinja. Nitolbu għall-Knisja mqazza ta' Alla biex il-missier ta' Ġesu Kristu imqajjem mill-mewt u ħaj għal dejjem iżomma sħiħ fl-istqarrija tal-fidi vera u jsaħħaha quddiem it-tentazzjonijiet u kull tiġrib. Dominum de precemur. Nitolbu għal Papa Franġisku biex il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu għallim tal-imħabba iwettqu fil-missjoni tiegħu u jdawlu biex iwasslinna ir-rieda ta' Alla għalina. Dominum de precemur. Nitolbu għal-mexxejja tal-ġnus biex il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu, Sultan Umli u Manswet, jgħinhom jaħdmu dejjem għal ġid veru taċ-ċittadini u jeħlisshom minn kull erq, abbuż tas-seta u egoiżmu. Dominum de precemur. Nitolbu għal-morda u l-moribondi biex il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu, rebbieħ fuq il-ħażen u l-mewt, ifarraġhom fit-tbatija tagħhom u jimlihom bit-tama tal-ħajja ta' dejjem. Dominum de precemur. Nitolbu għal-foqra u l-batuti biex il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu, għani fl-imħabba, jagħtihom kull ma jeħtieġu u jwassal il-karba tagħhom lil ħuthom. Dominum de precemur. Nitolbu għall-Imam Din biex il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu, iben ubbidjenti, iwassalhom għallena bla qis tal-għaqda sħiħa miegħu u jibdilhom biex jaħdmu dejjem għall-imħabba u s-sliem. Dominum de precemur. Missier li fil-qawmien bejn l-imwiet ta' ibnek Ġesu għamiltna wliedek. Isma' din it-talba tagħna biex ngħixu dejjem bħala wlied tal-qawmien mill-imwiet bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Bidejk is-sagrifiċċju ħadd ifiru glorja ta' ismu ħadd tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qalbna mimlija bil-ferħ tal-għajt se nofrulek mulej is-sagrifiċċju li bih il-Knisja tiegħek b'mod tal-għaġeb titwielet mill-ġdid u tieħu l-għajxien tagħha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħad nubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Missier ħanin miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna ilqgħu birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna ħnofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija slim ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħol, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-isfiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal-ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu il-fidwa ta' ruħhom u jaqalaw is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw huma u jresqu it-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-jum qaddis tal-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu fil-ġisem mill-imwiet. Inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Om l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu, ta' żewġa San Giuseppe u tal-Apostli u l-Martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha għal-merti u t-talb tagħhom ejna f'kollox u ħarisna.
Il-qa nitolbuk mulejlin l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Aħna nofru ilek fisem dawk li joġbok tnissel mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu u taħfrilhom dnubithom kollha. Sedda ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa għad-disa il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz, Sidna Ġesu Kristu. Huwa l-lejl qabel ma bata ħal-ħobs li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajneh lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr, birek, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Għalek mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u namlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Nofru l-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġust tiegħek Abel, il-sagrifiċċju ta' missierna Abraham, u sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artar tiegħek fis-sema, li xaħna l-koll li nieħdu semna mill-altar u nitqarnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek, nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-mamudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna li jom mulej u għati lilhom u lil dak kollha li jistrieħu fi Kristu, ilena, id-dawl u sliem. Linna u kol midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Giovanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellino, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom, mhux għall-merti tagħna iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejha.
nitolbu. Bil-grazzja u t-tiba tiegħek u Alla ħares dejjem il-Knisja tiegħek li nġedditta bil-misteru tal-għajt u wassala fid-dawl tal-qawmien għal-ħajja bi Kristu Sidna. Illum festa waħda mill-festi nazzjonali tagħna jum il-Ħelsien. Today is one of our 5 national feasts. Freedom Day, we call it Freedom Day. And we will pray our national anthem. Nitolbu l-innu Malti. Lilkom li nġbartu għal-festa solenni tal-għajt, Alla li jista' kollox jagħtikom il-barka tiegħu, iħenna likom u jeħliskom mit-tiġrib ta' dnub. U li ġeddidkom għal-ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' ibnu l-waħdini mill-imwiet, iwettaqkom fit-tama tal-ħajja ta' dejjem. Intom li fakkartu l-passjoni tal-mulej u issa qegħdin tifirħu bil-festa tal-għajt, taslu wkoll bil-grazzja tiegħu fil-festa tal-għena ta' dejjem fis-sema. U l-barka ta' Alla li jista' kollox il-missier u l-liben u l-Ispirtu Santu tinżel fuqkom u tibqa' magħkom għal dejjem. Item issa est, Halleluja, Halleluja. Lajt it-tajjeb, Happy Easter, Buona Pasqua.
Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-lum f'Ħattilajt mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Fil-waqt li nirringrazzjawkom tal-li llum ukoll ingħaqadtu magħna l din iċ-ċelebrazzjoni, inħeġġukom iżżuru il-website behold.mt biex titħlu aktar fil-font tal-Evanġelju tal-liturġija tal-lum. Fil-website issibu wkoll għajnuna għat-talb u riflessjoni spiritwali beruq fil-kultura u arti Maltija. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-Ħadd u tarif ieħor minn fuq il-website bekids.mt. Mill-ġdid nawgura Għid Qaddis lilkom u l-familji kollha tagħkom.